Insellmilkom. Illum Insellmilkom. Illum l-4-25 ta' Awwissu niċċelebraw it-tifkira tar-Re San Ludoviku. Nilqakom għall-Qudiesa Rożarju mmexxija minn Dundan Stinxwiereb li ġie ordinat saċerdot 13-il sena ilu. Il-kritika li Ġesu jagħmel lill-kittieba u lill-Fariżej mhix kritika ta' vendetta imma kienet frott l-imħabba biex jinbidlu. Il-problema ta' dawn kienet is-supervja. Din tista' tkun il-problema tagħna lkoll. Mulej, għatini l-grazzja li naraf li jien dejjem għandi bżonnok. Għatini widen mulej u għġibni salva l-qaddej tijek li jittama fik. Inti Alla tijaj ħenna lija mulej, għax tilek najjat il-ħin kollu. Ħuti nibdew dil-qoddisa fl-imkien billi nerfaw ħsibijietna lejn Alla u roddu s-salib fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. U miegħek ukoll. Ħuti u narfu ħtijietna sabiex jitħejjew tajjeb ħan niċċelebraw dawn il-misteri qaddisa. U nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bil-għamil u billi ħallejt tmirijieti. Ħtija tiegħi l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġli l-qaddisin kollha
u lilkom ħuti biex itolbu għalija il-mulej għala tagħna. U jħenn għalina Alla li jista' kollox, jaħfirna d-nubietna jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. U Alla inti taqqat il-fidili tiegħek flimkien bil-femiet kollha tagħhom u tiġborhom rieda waħda bejniethom. Għamil il-poplu tiegħek ikun iħobb il-preċetti tiegħek u jixtieq il-ġid li inti twedu biex fost il-ħafna tibdil ta' din id-dinja il-qlub tagħna jifqu fis-sod fejn tassew lena b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsalta flimkien mal-Ispiritu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel littra ta' San Pawl Apostlu lit-Tessalonkin. Intom ħuti, tiftakru fit-taħbit u tbatija kbira tagħna. Sakemm konna qegħdin inxandrulkom l-Evanġelu ta' Alla, aħna bdimna bil-lejl u bin-nar biex il-ħadd minnkom ma nabu. Tiġdu intom u Alla wkoll, kemm kienet qaddisa ġusta u blajb l-imġiba tagħna magħkom li jemmintu. Aħna, kif tafu, ġibna ruħna ma' kull wieħed minnkom qisna missier ma' wlidu. Forraġnikom għamminilkom il-qalb, ħeġġnikom ħalli timxu kif inhu xieraq quddiem Alla li sejħilkom għas-saltna u l-glorja tiegħu. Aħna niżżoħħar bla qiegħda lil Alla tal-kelma ta' Alla li intom smajtu minn għandna, ilqajtuha mhux bħala kelma ta' bniedem, iżda bħala kelma ta' Alla, kif tassew hi, dik il-kelma li qiegħda taħdem fikom li jemmintu. Il-kelma tal-mulej, ir-roddu ħajr lil Alla. Għas-salm responsorjali ngħidu flimkien, mulej, intarbilni u tarafni. Mulej, intarbilni u tarafni. Fejn immur il-bot mill-Ispiritu tiegħek, fejn nista' naħrab minn quddiem wiċċek. Jekk nitla' fis-smewwiet hemm int, jekk nimtet f'qiegħ l-art int hemm ukoll. Ngħidu flimkien, mulej, intarbilni u tarafni. Jekk nilbes il-ġwienaħ tas-sebħ u mur nagħmar fit-tru fil-baħar, hemm ukoll tilħaqni jidek u taqbadni l-nemenija tiegħek. Ngħidu flimkien, mulej, intarbilni u tarafni. Jekk ngħid ħajaħbini d-dlam, ħajkun id-dawl lejl madwari. Anqas id-dlam ma hum id-dlam, għalik il-lejl jiddi bħan-nar. Ngħidu flimkien, mulej, intarbilni u tarafni. Kull min iżomm il-kelma ta' Ġesu Kristu, fihem tassew l-imħabba ta' Alla fil-milja tagħha. Il-mulej magħkom. Mill-Evanġelu mqaddes skont San Mattew. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu waqt li kien qiegħed jitkellem qal ħażin għalikom intom il-kittieba u l-Fariżej u ċuħ boħra. Qiskom oqbra mbajda. Minn barra jidhru sbieħ, ma minn ġewwa mimlija għadam tal-mejtin u kull xorta ta' ħmieġ. Hekk intom minn barra tidhru tassew ġusti quddiem il-bnedmin, waqt li minn ġewwa kolkom ipokrezija u ħażen. Ħażin għalikom intom il-kittieba u l-Fariżej u ċuħ boħra, intom tibnu l-oqbrat lill-profeti, iżżejnu l-monumenti tal-ġusti u tgħidu kieku konna fi żmien missirijietna ma konniex ninsibħu magħhom u nxerdu d-demm il-profeti. U bekk wieħedkom tagħtu xhieda li intom uliet il-qattila tal-profeti. Mela issa komplu sal-aħħar dak li bdew missirijietkom.
il-kelma tal-mulej. it-tifħir lilek Kristu. Għal-pellegrini l-uti li kienu jaslu ta' kull sena Ġerusalem kellhom biċċa xogħol waħda, illi jaslu mingħajr tinġis biex ikunu jistgħu jidħlu quddiem Alla u joffru l-offerta tal-ħruq u tat-tpattija n-nuqqasijiet tagħhom. Kienet xi ħaġa tant importanti. Allura dawn l-oqbra li kienu jkunu fit-triq kienu jisbgħuhom bojot biex il-pellegrini jkun jaf fejn m'għandux jirfes. Sintendi fil-xemx fitla tar-rebbija dawn l-oqbra mbajda kienu jixalu hekk sbieħ. Imma żbuħija tieqaf hawn. Għaliex ġo fihom bħalma qalna Ġesu mimlijin Adam u kull xorta ta' ħmieġ. Għaliex il-qabar u fih innifsu post fejn jinġabar dak li huwa mejjed. Il-problema kienet din, illi l-Fariżej u l-kittiba kienu r-rajja tal-poplu. Kienu nies li suppost kellhom id-dmiri li jgħallmu l-kelma, li jisuqu l-poplu dejn Alla, imma ikkomplikaw l-affarijiet. Kienu jabbu n-nies biżijiet li jaqqasuma b'stess, b'subajhom stess ma kienu jħarku kif qalna Ġesu, u kienu jidhru sbieħ minn barra bil-biss tagħhom bil-mod ta' kif kienu jippretendu li huma aħjar minn ħadd ieħor, jitilgħu fuq dik iċ-ċerta tarġa aħna il-Fariżej u l-kittieba, u man-nies kienu jfixkluhom. Ġesu jgħidulhom oqbra imbajda, sbieħ minn barra imma minn ġewwa għandhom in-nuqqasijiet. U forsi wieħed jaħseb imma sew aħna maħniex Fariżej, aħna maħniex il-kittieba ta' żmien Ġesu, imma żgur li Ġesu fina jsib xi neqqi, xi jaqra ħażin biex aħna nsiru tassew nies ħajjin, mhux minn barra, ma minn ġewwa wkoll. Dak li għamilna ħajjin, l-Ispirtu ta' Alla. Għax l-Ispirtu ta' Alla walina u għadlam, allura aħna għandna l-mewt, aħna ipokriti, nidhru u maħniex, nuru imma fil-verità ma sibna xejn. U hawn toħloq problema. Għaliex min huwa l-bot minn Alla, l-aqwa reklama l-Alla huwa aħna. Jekk jiena u inti ma ngħixux it-twemmin mod sħiħ ta' dak li aħna, allura nippreżentaw xi ħaġa li aħna qasbis qegħdin ngħixu, qegħdin ikunu ta' tfixkil għal dawk li jkunu qrib Ġesu. Nkunu wiċċ bieħor u nkunu nies li minflok jiġbdu lejn il-mulej li mġiba tagħhom ikerħu bħalma hemm il-krieħ u l-mewt u l-ħmieġ fil-qabar. Ġesu jkompli meta jgħidilhom intom nies li tgħidu għax fil-passat sar hekk u kieku konna ma konniex nagħmlu dawn l-affarijiet. Imma aħna kultant ikunu kultura, kontinwità ta' azzjoni. Il-minflok inħallu l-Ispirtu Alla jtina l-qawwa u l-kuraġġ u bleħen profetiku ngħidu dan huwa ħażin m'għandux jitkompla, dan huwa tajjeb għandu jsiru jseħħ, inkomplu għaddejjin għaliex nibżgħu noħorġu għan-nofs. Intom b'saltna ta' qassisin profeti u rejiet. Il-profeta ma jistax ikun profeta jekk iħalli il-kultura ta' żmien u tibilgħu fil-qabar kollu mewt u ħmieġ. Imma jt ikun hu li fih bl-Ispirtu Alla jagħti l-ħajja. Mela Jeħuti numiljaw ruħna qudiem din il-kelma llum u ngħidu mulej x'hemm fija li jiena nista' nibdel. Għatina l-umiltà li nara u nħalli l-Ispirtu tiegħek ifejjaqni anke jekk kiferini bl-azzjonijiet tiegħu, anke jekk jiena nċedi, anke jekk jiena ngħaddi minn triq oħra, anke jekk nibda l-abitudni tiegħi. Fil-verità inti qed tirbaħ għax kull pass inti tiela minn dak il-qabar tal-mewt u tieħu verament il-ħajja li aħna maħluqin il-koll għalija. Ħadd minna mhu maħluq biex jgħix ġo xkiel, ġo l-mewt, ġo l-ħmieġ, imma aħna għax aħna wlied Alla bil-qawwa tal-magħmudija bil-qawwa tal-Ispirtu Alla li hemm fina, aħna maħluqin għal ħafna iżjed minn hekk. Mela ejjew inkomplu mhux bħal magħmlu missirijietna tal-passat, imma ejja nagħtu bidu ġdid, ejja nagħtu x-xhieda li għandha Kristu li jagħmel għalina, aħna napprezzawh, ejja nuru verament li maħniex oqbra mbajda, imma fin hemm tassew il-bjuda u l-qawwa tal-Ispirtu Alla. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Dejjem ikun infaħħar. Imnebħin minn din il-kelma mulej u mqawwin bil-qawwa tal-Ispirtu Qaddis tiegħek, illum nerfgħu qalbna lejk u nerfgħu ħsibijietna
dawn it-talbiet. Mulej Alla l-ħaj, għati l-ħajja lil kull min jersaq lejk, il-kull min jersaq lejk u jfittxek, kull min jerġa' jkollu l-aptita l-ħajja tajba imlieħ bil-qawwa u l-kuraġġ. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk mulej għas-saċerdoti li jagħtu s-servizz tagħhom ta' konfessuri biex huma jkunu mimlijin biħlewwa, biex il-dawn ħutna jilqawhom biħlewwa u jagħtuhom it-triq li twassal għand il-mulej, biex bil-ħlewwa jirbħu il-ħuthom il-bnedmin u juruhom verament li l-imħabba ta' Alla hija ikbar mill-ħmieġ tagħna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk mulej Ġesu għal min huwa superf biex bl-umiltà kollha jersaq lejk, għax it-triq li twassal għand il-missier huwa bħal bih bdejjaq. Hekk bl-umiltà inti tirbaħ b'ħuħija oħti tirbaħ il-qalb talla. Għatina mulej li dejjem nikbru fl-umiltà u noqsu mis-supervi tagħna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Hekk fil-qalb tagħna mulej nġorru tant terwieħ li aħna nitolbu għalihom fil-bżonnijiet tagħhom u ta' qrabathom biex l-Ispirtu ta' Alla li huwa Spirtu ta' ħelsien u ta' dawl u ta' ħajja jagħtihom il-grazzi li għandhom bżonn fir-ruħ u fil-ġisem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Fl-aħħar nett ma ninsewx il-ħutna l-mejtin li aħna għandna dmir li nitolbu għalihom biex int mulej tiftakar fit-tajjeb li huma għamlu, fit-tajjeb li huma għamlu fil-kwiet u fil-ħeba u inti li tarak li huwa tajjeb it-trott int għal mid-darba. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ejjew fis-skiet ta' qalbna aħna wkoll nagħmlu it-talbiet tagħna lil mulej Ġesu. U nofrulek dan it-talb mulej bl-aħjar mod li nafu permezz tommok u Omna Marija u flimkien nitolbuha. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mill-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob il-Alla l-missier li jista' kollox. Jilqal mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu, għat-tiġijiet tagħna u ta' knisem qazza kollha tiegħu. Inti mulej b'sagrifiċċju wieħed magħmul darba l dejjem ksib talik poplu u tajtu il-grazzja tal-adozzjoni, tkun twajjeb mal-Knisja tiegħek għatija d-doni tal-għaqda u slim bi Kristus Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħhom lejn il-mulej. Niżżuħħar il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew, missier qadis tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem ukoll hemm kien irrodulek ħajr bibnek il-Għażiż Ġesu Kristu, il-verb tiegħek li bih għamilt kollox li inti battulna bħala Salvatur u Feddej magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu u mwieled minn Marija Verġni. U temm ir-rida tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħollna mill-irbiq tal-mewt u jurina l-qawmin għall-ħajja. Għalhekk, flimkien mal-anġel qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu.
Addis, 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 mulej Alla tal-eżerċti. Is-smewit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil tas-smewiet, imbierak minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għolja tas-smewiet. Addis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Għaddes għalhekk nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru lina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien sejna talina biex minn rajħ ħibati ħa il-ħobs, radlik il-ħajr u qasam u ta' l-disċipli tiegħu u qal, ħudu kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa il-kalċi ġarat il-ħajr tal-disċipli tiegħu qal, ħudu jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' lejjem, id-demm li jixxeret għalikom għal-medmin kollha l-maħfra ta' dnobiet, għamlu dan it-tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, insanru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sema tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċ tas-salvazzjoni u radulek ħajr, għax għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk, u miċ-ċakon tagħna nitolbu l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed li neħdu sem bil-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerna mad-dinja kollha. U taf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qiegħed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħudsna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebt tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati l-inna l-kol il-wir tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni imqazza u Malla Marija, mal-arus tagħha San Ġusepp, mal-apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu ta' dinja, għamil li magħhom infaħruk u nsebbħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal-lejjem ta' dejjem. Amen. Imnebħin mill-liben biex nersqu lej il-missier, flimkien namlu t-talba u nejdu. Missierna li jinti fis-smewiet, jitqaddas ismek, tiġi saltnatek, ikun li titint kif is-semak da fl-art. Ħobżna ta' kull-jum għatina l-lum, aħfrinna d-nobietna, bħalma naħfru l-minuħat jalina, u daħannix fit-ġrib, iżda ħlisna mid-dani. Eħlisna, tolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba u l-ħlina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem id-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw lena u l-miġġi tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassatna l-qawwa u glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu, li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi la tħares lejn nobietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija s-sliem u l-għaqda li trid fiha, il tajxu s-saltan għal-lejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċ tal-mulej Ġesu tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu s-sliem u l-paċi l-xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet ta' dinja ħejna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet ta' dinja ħejna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet ta' dinja għatina l-paċi.
Dan ġesu l-ħaruf talla danu dak li jneħħi d-nobiet ta' dinja. Ħedin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jissoqlix titħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jgħid biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Ħenna lina mulej u għatina fejqan sħiħ, fit-tieba tiegħek għamel li aħna nkunu fidej li lejk sal-aħħar u nsiru noġbuk f'kollox bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej U magħkom. miegħek ukoll. Imbirku lil mulej irroddu ħajr lil Alla.
Nibdew dar-Rużarju flimkien, fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna sma talb tagħna la sejna waqaf magħna, glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina l-inti omna. Għalhekk isma talb tagħna Ġesu twilet għalina li tkun l-Iben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfirna d-dubitna, ħarisna min-nar tal-infern, u l-ġenna li kollha speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fl-ewwel misterju minn tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn imwiet. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikun trid int kif is-sema kif ukoll fl-art. Ħobbsna ta' kuljum matina llum, affrinna dbitna bħalma naħfrom noħati għalina. Għaddaħanix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina inti omna, għalhekk isma talb tagħna Ġesu twilet għalina li tkun l-Iben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfirna d-dubitna ħarisna min-nar tal-infern, u l-ġenera kollha speċjalment dak li għandna bżonn il-ħniena tiegħek. It-tieni misterju meta Sidna Ġesu Kristu tela s-sema. Missierna li inti fis-smewiet tqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun trid int kif is-semek da fl-art. Ħobbsna ta' kuljum matina llum, affirna dbitna bħalma naħfrom noħati għalina. Għaddaħanix fit-tiġrib iżda ħnisna mid-denja amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-imbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missir, l-Iben l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, Orina inti omna, għalek isma tal-plana Ġesu twetalina li tkun li bentijek bħanna, o Ġesu tijek fina d-dubit naħarisna minn nar tal-infern, ħuġina kolla speċjalment dek għandhom bżon taħnina tijek, nikonsitraw, nikontiplaw, fi tijet misterju minn tal-glorja, minn Rasina Ġesu Kristu, baħt l-Spiritu Santu fuq l-Apostli. Missirna li jinti fis-smewiet, jitqaddas ismek tiġi salt naħtek ikun li tritint kif is-semak ukoll fl-art. Ħobża ta' kuljum għatina llum, affirna dubitna bħalma naħfru l-nuħati għalina, la daħħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missir u l-Iben l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, Orina inti omna, għalek isma tal-plana Ġesu twetalina li tkun li bentijek bħanna, o Ġesu tijek fina d-dubit naħarisna minn nar tal-infern, ħuġina kolla speċjalment dek għandhom bżon taħnina tijek. Nikonsitraw, nikontiplaw fil-raba misterju minn tal-glorja, Rasina Marija ġintella s-sema, bil-ruħu, bil-ġisem, missirna li jinti fis-smewiet, jitqaddas ismek, tiġi salt-natek, ikun li tritint kif is-semak ukoll fl-art. Ħobża ta' kuljum għatina llum, affilna dubitna bħalma naħfru l-nuħati għalina, la daħħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla tlob għalina mitinbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missir li ben l-Spiritu Santo. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Orina inti jomna li kisma talb tagħna li sut wetalina li tkun li ben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħek finna dobitna ħarisna min-nar tal-infern, ħuġina kollha speċjalment dak li għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Nikkonsidraw u nkontemplaw fil-ħames u l-aħħar misterju minn tal-glorja, Messina Marija ġikunata minn Santissima Trinità u mollija fuq il-kori kollha tal-anġli. Missirna li inti fis-smewwiet tqaddes ismek, tiġi saltnatek ikun li titint kif is-semak ukoll fl-art. Ħobbsna ta' kuljum għatina llum, għaffrilna dubitna bħalma naffru mnuħati għalina, għaddaħannix fit-tiġrib iżda ħnisna mid-denja. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missir u l-Liben u l-Spiritu Santo. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Orina inti jomna, għalek isma talb tagħna Ġesu twiet għalina li tkun li ben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi ħfirna dobitna ħarisna min-nar tal-infern, ħuġina kollha speċjalment dak li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek ngħidu flimkien Salve Reġina. Slim għalik Sultana, om tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tama tagħna. Slim għalik lilek li ngħidu, għaliex aħna turufnati u li teva, lilek li tnedu, aħna u nikbu nolfqu tal-wiet ta' dmuħ. Ejja mela, avukata tagħna, dawwa lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina, urina wadana trufnament il-Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek, u ħanina, u pija, u ħelwa, u Verġni Marija.
Nejdu it-talb għal-Papa, għall-intenzjoni tiegħu u għall-bżonnijiet tiegħu. Missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun trid int kif is-sema hekk ukoll fl-art. Ħabbusna ta' kuljum għatina llum, għaffrilna dubitna pa' ma naħfru l-minuħati għalina, għaddaħalniex fit-tiġrib, iżdeħnisna mid-deni Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem Amen. Tolbu għal-erbieħ tal-Purgatorju, għatijom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dat dejjem jiddifuqhom. jistruma fis-slim. Amen. Għatijom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dat dejjem jiddifuqhom. jistruma fis-slim. Amen. Għatijom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dat dejjem jistruma jiddifuqhom. fis-slim. Amen. Nejdu l-litanija tal-Madonna. Mulej ħnina, Mulej ħnina, Kristu ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu il-qad tal-btana, Kristu l-qattal btana, Missier Etern Alla, ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu qaddis Alla, ħenna lina, Trita qaddis Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Om Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-ħnina, itlob għalina, Om tal-grazzja ta' Alla, itlob għalina, Om muxebba, itlob għalina, Om it-tama, itlob għalina, Om li żjed safja, itlob għalina, Om li żjed nadifa, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om li tisħoq l-imħabba, itlob għalina, Om tal-aġeb, itlob għalina, Om tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollu kaqal, itlob għalina, xebba li tisħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tisħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera ta' qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispiritu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tiba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, tori ta' David, itlob għalina, tori ta' lavorju, itlob għalina, dar ta' deb, itlob għalina, arka ta' rab tal-ġdida, itlob għalina, bib ta' sema, itlob għalina, kewba ta' filodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-mitimmin, itlob għalina, faraċ tal-migranti, itlob għalina, faraċ tal-imniktin, itlob għalina, għajnu tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultani tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana nisla minar l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rożarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf talla li tneħħi d-nubiet ta' dinja, aħfrilna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi d-nubiet ta' dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi d-nubiet ta' dinja, ħenna lina, itlob għalina qaddiso Alla, biex ikun jisuqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għatil inna għaddeja tijak mulej Alla, nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tal-ruħu tal-ġisem bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni ikunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Najdu issa talba li San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-nassis tad-demonju, irraznu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Inti l-aqwa fost il-qetajja tas-sema, idfa bil-qawwa ta' Alla
fil-qieħ tal-infern l-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jġerraw fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Ngħidu issa talba lil San Giuseppe. Slima lik ħarries tal-Feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek il-libnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, mija Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun twajjeb għalina l-koll, mexxina fit-triq tal-ħajja, għalana l-grazzja u l-ħniena u l-kuraġġ, u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Santu Roccu, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Addiodata Pisani, Itlob għalina. intom għaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitwalbu. O Alla, f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek ħatina tolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem quddiem tiegħek, hekk li nħossu fina bl-għeda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, inti li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu fl-imkien ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek l-qalb imqazza tiegħu, imbierek id-dem mażis tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbierek l-kbira Omm Alla Marija Santissima, imbierek l-imqazza u l-Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbierek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbierek San Giuseppe Parus Kastissimu tagħha, imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.
Il-barka sagramentali twassalna fit-tmiem il-quddisa tal-lum immexxija minn Dun Dunstan Xwiereb. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċeżi ta' Malta jista' jagħti donazzjoni billi jidħol fuq il-website knisja.mt/donazzjonijiet. Il-Knisja tkompli tappella biex ilkoll nosservaw b'attenzjoni l-miżuri għal ħarsien tas-saħħa. Grazzi u nsellmilkom.